Tajjeb, l-ewwel nett bonġu lil kulħadd u nittamma li intom il-kol tinsabu tajbin. Illum li se nkomplu nagħmlu ħankomplu nitkellmu ftit dwar dan is-suġġett li issa bdejnieh f'dawn l-aħħar ġimgħat marbut ma' heat energy u llum se nkunu qegħdin nagħmlu l-aħħar partijiet għax ħanibdew nagħlqu dan is-suġġett bl-isem ta' radiation. Qabel nibda nitkellem fuq dan is-suġġett, tajjeb illi nsemmi ftit aħna bħala teachers tal-physics kif se nkunu qegħdin nimxu b'mod speċjali fejn jidħol is-sistema tagħna, is-sistema ta' Teams, is-sistema tal-iskola St. Michael. Li se nkunu qegħdin nagħmlu minn żmien għal żmien ħafna drabi se jkun f'allotted time fil-ħin li kellna fuq it-timetable tagħna. Aħna se nkunu qegħdin nagħtu dawn is-sessions li ħajkunu recorded biex dak li jkun jista' jsegwihom fil-ħin liberu tiegħu. Jista' li jkun hemm xi assignments marbutin miegħu li wieħed jaħdimhom bil-kwiet u anke tajjeb li wieħed iżomm id-data ħalli dak li jkun ma jinġabarx ħafna xogħol iktar tard. U apparti minn hekk, f'ċertu ħinijiet aħna mod speċjali dawk li hemm fit-timetable se nippruvaw nkunu available bħala teachers biex minn minnkom ikollu xi problema jew kellha jistaqsi xi ħaġa jistgħu wieħed jibgħatilna b'mod faċli u aħna bekk ngħinu lil xulxin fejn jidħol dan is-suġġett. Jiġifieri aħna se nkunu qegħdin nimxu b'mod speċjali permezz ta' dawn it-tip ta' lessons kif aħna qegħdin nagħmlu sa issa. Jekk induru ftit lejn dan is-suġġett, prattikament sa issa qsamnieh fuq il-numru ta' partijiet. Fil-bidu ta' dan is-suġġett, l-ewwel konna tlaqna minn x'inhija enerġija, dawn konna minnhom l-iskola flimkien, imbagħad konna qbadna waħda minnhom li kienet tissejjaħ thermal energy. Jew inkella fid-diskors kif nafuha iktar hija heat energy. U konna għedna li heat energy prattikament x'inhi u bdejna nħarsu li din taffettwa the three states of matter, imbagħad kellna online lesson marbuta magħhom dwar solids, liquids u gases u anke kien hemm xi assignment li anke tajnikom feedback dwaru lura. Imbagħad bdejna nitkellmu dwar modi kif din is-sħana heat energy timxi minn post tal-ieħor. U jekk tiftakru ftit konna għedna illi aħna fejn jidħol heat energy m'hemmx mod wieħed biss kif din tgħaddi minn post tal-ieħor, imma prattikament hemm tliet modi, tliet metodi kif din timxi. U s'issa aħna tkellimna fuq tnejn, illum ħanitkellmu fuq it-tielet waħda. L-ewwel metodu li tkellimna dwaru kien il-metodu ta' conduction. U f'dan il-metodu konna rajna daqsxejn kif is-sħana timxi permezz anke wkoll ta' dawk li ngħidulhom conductors li normalment ikunu ħafna minnhom metalli u għedna l-importanti ħafna illi il-particles ikunu verament viċin xulxin. Għax li jiġri huwa l-particles jirċievu huma din is-sħana imbagħad permezz ta' vibration jibdew jgħadduha lil dawk il-particles li qegħdin ħdejhom. Minħabba f'hekk konna għedna dawk l-states of matter illi l-particles huma free mhumiex daqshekk viċin xulxin bħal huma liquids u gases. Dan it-tip ta' heat transfer huwa diffiċli ħafna. Infatti bdejna ngħidu that liquids and gases are poor conductors. Jew inkella tajnihom il-kelma teknika ta' insulators. U jekk tiftakru wkoll għedna li insulators huma dawk l-oġġetti li sħana diffiċli tgħaddi minnhom b'mod speċjali għax m'għandhomx ukoll dak li ngħidulhom free electrons bħal huwa l-injam, il-karta, il-ħġieġ, il-plastik. U allura rajna d-differenza bejn conductors u insulators u rajna wkoll kif l-insulators nużawhom fil-ħajja ta' kuljum b'mod speċjali insulations fid-dar, b'mod speċjali fejn tidħol ġgieget jew inkella rix bħal huwa ta' għasfur. U mbagħad tkellimna fuq conductors bħal huma affarijiet li nsajru bihom, affarijiet li huma tal-metall. Min minnkom anke wkoll nissuġġerixxi li wara kull online lesson, anke jekk forsi b'mod normali ma konniex dejjem jew kulħadd jagħmilha, imma li jmur qaleb ftit il-complete physics jagħmel tajjeb ħafna. Konna tkellimna fuq conduction fiċ-chapter tal-ktieb, hemm anke numru ta' esperimenti li juruna
kif pereżempju huwa l-aħjar conductor, kif wieħed jinduna pereżempju li metal huwa conductor of heat aħjar minn ieħor. Hemm numru ta' esperimenti fuqu wieħed jista' jfittex permezz tal-ktieb. Anke jekk il-bambin irid ikollna ċans forsi fi żmien li ġej meta nerġgħu nidħlu lura lejn l-iskola, dawn inkunu nistgħu narawhom anke fil-laboratorju. Imbagħad hemm esperiment ieħor li jgħidilna daqsxejn dwar poor conductors. Għaliex l-ilma huwa poor conductor huwa jaqleb ħafna lejn insulator. U hemm description tajjeb ħafna wkoll ta' esperiment ieħor. Tiddejqu xejn li wieħed jista' jfittex iktar informazzjoni permezz ta' YouTube, permezz ta' xi lessons oħrajn, jiġri hemm riżorsi hekk mhux ħażin dwar dan is-suġġett. Imma ma tedna li il-mod kif timxi sħana mhuwiex biss permezz ta' conduction, imma manka wkoll the second method which is convection. U konna għedna illi dan it-tip ta' heat transfer insibuh l-iktar meta l-particles huma free li jiċċaqalqu. Mela jiena għandi liquids u għandi gases. Mela bejn biex nitkun mod ċar, ma jistax ikolli convection in solids, dak jiġi conduction. Imma fejn għandi liquids u gases, il-particles huma iktar free. Is-sħana timxi f'likwidu jew timxi f'gas permezz ta' dan il-metodu u għedna li jiġri huma l-particles jirċievu iktar sħana, allura jibdew jimxu iktar u dawn jibdew jinfetħu iktar minn ma' xulxin, dak il-punt fejn jirċievi sħana tal-gas jew tal-likwidu jibda jespandi, minħabba fek tinbidel id-density tiegħu u jibda jifflowtja. Jirreplacjah l-ilma, il-likwidu jew inkella l-arja, il-gas li tkun kiesħa. Minħabba fek jinħoloq dak li ngħidu l-convection currents. U jekk tiftakru ftit anke wkoll permezz tal-assignment, rajna xi eżempju fejn dawn wieħed jista' jagħmilhom. X'inhija raġuni li air condition ikun fil-għoli, li heater nagħmluh mal-art, li meta niftaħ il-friġġ il-mutur ikun fin-naħa ta' fuq. Imma mbagħad fil-kitla u l-geyser il-heating element ikun fin-naħa ta' isfel. Rajna l-lava lamp pereżempju kif taħdem. U dan huwa il-metodu ta' convection. L-aħħar metodu li se nkunu qegħdin nitkellmu dwaru llum huwa l-metodu jissejjaħ ta' radiation. Mela għandna conduction, convection, radiation. They are the three methods of heat transfer. Jiġifieri s-sħana tista' timxi minn post tal-ieħor jew through conduction, mod speċjali meta jkollok solid, jew through convection, l-iktar meta jkollok liquid jew gas, jew inkella permezz ta' radiation. U hawnhekk tiġi l-mistoqsija dawn x'jużaw. Mela hawnhekk għandna l-iktar solids, liquids u gases, u hawnhekk ħanaraw ftit kif jimxi dan it-tip ta' sħana. Tajjeb li wieħed joqgħod attent mhux solid, liquid u gas għax jisom tlieta dawn mela it-three states of matter, wieħed kull wieħed. Le mhux hekk jimxu, għaliex radiation hija daqsxejn ftit differenti mill-kumplament. Wieħed jista' joqgħod jinnota ftit u jgħid ara, jekk jiena nħares daqsxejn lejn ix-xemx, ninduna li id-dinja tagħna tibda tola fit-temperatura ssir iktar sħuna meta tasal l-isħana permezz tax-xemx li qiegħda ammont ta' kilometri l bogħod. Imma wieħed irid iżomm f'moħħu ħaġa wkoll. Illi l-maġġoranza tal-ispazju bejn id-dinja u bejn ix-xemx huwa fil-verità empty space. Jew inkella dak li aħna forsi magħrufin li nsemmuh fil-physics ngħidulu vacuum. Mela hemmhekk bejn id-dinja u x-xemx la għandi solid, la għandi liquid, lanqas għandi gas il-maġġoranza għalkemm l-atmosfera hija gas, imma l-atmosfera ma tasalx sax-xemx, ħafna minnu huwa empty space. Mela qed ninnota ftit l-isħana ser timxi mix-xemx għad-dinja through empty space without using any medium, mhux qed tuża xi particles. U allura is-sħana twaddab is-sħana tagħha, ix-xemx twaddab is-sħana tagħha permezz ta' dawk li ngħidulhom
electromagnetic waves. Illi dawn nifakruna ftit dak illi konna semmejna is-sena l-oħra fil-Form 3 meta semmejna dak l-ispektru ta' radio waves, microwaves, infrared, visible light, ultraviolet, X-rays, gamma rays. Se nkunu qed inħarsu ftit lejn dak l-ispektru forsi qed jerġa' jirrevedihom ftit jiftakarhom daqsxejn, imma l-iktar is-sħana timxi permezz ta' dik it-tip ta' frekwenza wavelength tal-infrared waves. Mela, dawn it-tipu ta' waves wieħed mill-properties li konna semmejna s-sena l-oħra jekk tiftakru tajjeb kienet li daw it-tip ta' waves m'għandhomx bżonn medium biex jgħaddu, ġifieri daw it-tip ta' waves jgħaddu minn vacuum. U allura sħana tax-xemx tasal fid-dinja permezz ta' daw it-tip ta' waves li jimxu wkoll in empty space. Il-metodu li bih jaħslu dawn huwa permezz ta' dak li ngħidulu thermal radiation. Mela jiena għandi din is-sħana li qiegħda tasal u din qiegħda ssaħħan l-art qed issaħħan l-oġġetti li qegħdin fix-xemx. Jiena nipprova inxebbaħ daw it-tliet metodi ta' conduction, convection, radiation. Isni qed nipprova ngħaddi oġġett minn għandi għand persuna oħra. Mela jew nimmaġinaw li qegħdin sala nies, kulħadd qiegħed ippakjat u jiena f'idejja għandi ktieb li rrid ngħaddih lill-persuna li qiegħda in-naħa l-oħra tas-sala. Jien nista' nagħmel tliet affarijiet. Nista' dan il-ktieb nippassjah lil taħdejja u dak jgħaddih lil taħdejh, l-ieħor jgħaddih lil taħdejh, nibqgħu ngħadduh lil xulxin sakemm jasal in-naħa l-oħra. Dak huwa jixbaħ ħafna il-metodu ta' conduction. Is-sħana qiegħda ġewwa fija, jien qed ngħaddiha lil taħdejja, il-particle taħdejja tgħaddiha l taħdejha u nibqgħu għaddejjin. Jew inkella jien nista' niddeċidi li dan il-ktieb inżommu jien u jien nimxi ġo dawk in-nies kollha li qegħdin fis-sala sakemm nasal ħdejn il-persuna li nixtieq intiha l-ktieb u nagħtiha l-ktieb hekk. Hekk dan it-tip ta' metodu li nimxi jiena minn post tal-ieħor tar milli ngħaddu l-ktieb il xulxin jixbaħ ħafna lil convection illi jiena qed nirċievi sħana u niflowtja filwaqt illi min jixtieq jirċievi sħana jew għandu inqas heat energy allura jidħolu minflok. Jew inkella hemm il-metodu ieħor li jiena nibqa' fejn jien il-persuna l-oħra tibqa' fejn hi. Il-persuni l-oħra fis-sala ma jagħmlu xejn u jiena dan il-ktieb kemm naqbad u nwadbu lill-persuna. Mela mużajt l-ebda particle, l-ebda persuna fis-sala u tnejn li aħna bqajna fejn aħna. U di tixbaħ lir-radiation. Meta jiena għandi x-xemx, għandi d-dinja, m'hemm xejn particles in between, is-sħana qiegħda titwaddab minn naħa l-oħra. Il-fatt jekk tiftakru ftit meta tkellimna dwar energy, konna semmejna l-kelma radiated energy. Il-kelma radiated tfisser li titwaddab, li titwassal minn post tal-ieħor mingħajr ma tuża l-ebda medium. U hawnhekk fejn forsi hija ġejja l-kelma thermal radiation, is-sħana thermal li qiegħda titwaddab titwassal minn post tal-ieħor kif ġa semmejna qabel permezz ta' electromagnetic waves. L-interessanti f'din it-tip ta' thermal energy transfer hija li kull oġġett li fih għandu sħana b'xi mod jew ieħor dan qiegħed iwaddab minnu din is-sħana. Mela kull oġġett li b'xi mod jew ieħor għandu xi tip ta' temperatura għaw xi tip ta' heat energy qiegħda toħroġ minnu din is-sħana. Jiġri bħalissa jekk noqogħdu kieku kellna rnexxinna naraw is-sħana li qiegħda toħroġ minn oġġetti. Ninnotaw pereżempju li oġġetti li huma living jarmu minnhom ċertu sħana, inkluż jiena, inkluż intom, forsi anke xi annimali li qegħdin fid-dar tagħna. Hemm anke wkoll oġġetti oħrajn jien naf bħal huwa l-kamera, bħal huwa l-laptop, li dan forsi jibda jsir iktar jaħraq u jibda jarmi minnu din it-tip ta' sħana. Infatti jeżistu tip ta' kameras illi jirnexxilhom jaqraw din is-sħana li ħirġa minn persuna
jissejħu infatti thermal infrared cameras. Illi dawn ħafna drabi jintużaw ġo postijiet li joqogħdu jistudjaw is-sħana f'dak il-post u meta jaraw differenza fis-sħana għax tkun daħlet persuna jew forsi jkun daħal xi annimal f'dak l-oġġett, jaqbad dik is-sħana dik id-differenza fis-sħana u mbagħad idoq l-alarm. U allura nistgħu ngħidu li anke aħna bħala oġġetti aħna nirċievu sħana, imma kif ukoll kif għandna miktub hawnhekk u qegħdin nispjegaw, aħna wkoll minna narmu sħana. U iktar ma t-temperatura tkun għolja, iktar jien qed narmi sħana minni. U allura fis-section li jmiss se nkunu qegħdin nitgħallmu ftit ishom keywords marbutin ma' thermal radiation. Ħalli narawhom daqsxejn flimkien. Tajjeb li se nkunu qegħdin nagħmlu minn issa l quddiem, se nkunu qegħdin nitgħallmu ftit dawn il-tliet kelmiet ġodda illi se nkunu qegħdin nużawhom f'din is-section ta' dan is-suġġett ta' heat energy. Kif se tinnutaw huma tliet kelmiet illi minkejja li forsi aħna ħanużawhom l-ewwel darba fil-physics imma ħanifhmuhom ħafna għaliex huma ġejjin minn verbi li nużaw bl-Ingliż jew kellha ġieli użajnihom anke wkoll fil-physics. U allura ħanifhmu daqsxejn il-kunċett tagħhom imma interessanti għaliex huma xi ħaġa prattika ħafna. L-ewwel kelma li se nitkellmu dwarha u nitgħallmu daqsxejn dwarha hija dawk li ngħidulhom l-oġġetti which are called emitters. Issa jekk ninutaw ftit il-kelma emitters ġejja mill-verb Ingliż to emit. Jekk tiftakru ftit dan huwa verb li nużawh fil-physics, jiġifieri oġġett qed iwaddab xi ħaġa. Issa aħna qegħdin nitkellmu fuq heat energy, so we are talking about objects which are emitting qed iwaddbu heat energy. Issa naraw daqsxejn żgħira ftit dawn l-oġġetti x'inhuma u x'jistgħu jkunu. It-tieni kelma li se nitkellmu dwarha hija l-kelma absorbers. Il-kelma absorbers ġejja mill-verb ukoll to absorb, li jieħu, li jakkwista, li jieħu ġewwa fih. Allura se naraw daqsxejn dawk l-oġġetti illi dawn qegħdin bħal donnu jirċievu ġewwa fihom, aħna titkellmu fuq heat energy, mela oġġetti li qed jirċievu heat energy ġewwa fihom, xi properties ikollhom u x'inhuma l-oġġetti x'jistgħu jkunu. L-aħħar kelma li żgur ukoll mhijiex ġdida għalina hija dik il-kelma ngħidulha reflectors. Reflectors huma dawk l-oġġetti li qegħdin jirċievu qed taqa' sħana fuqhom imma mhux qed jieħduha huma, qed jerġgħu iwaddbu allura. They bounce off heat energy. Bħalma aħna konna tkellimna dwar reflectors ta' light bħal mija l-mera. Hawnhekk se nitkellmu ma' reflectors ta' sħana. L-isħana se jerġgħu jimbuttaw allura, iwaddbu allura. Mela fis-section li għandna llum meta qed nitkellmu fuq radiation, din it-tip ta' sħana li qed tgħaddi minn post tal-ieħor permezz ta' electromagnetic waves mingħajr ma hemm għalfejn tuża particles. Ħanraw kif din taħdem permezz ta' emitters, oġġetti li qed iwaddbuha minn ġo fihom din is-sħana, permezz ta' absorbers, oġġett li qegħdin jirċievu din is-sħana, jew inkella permezz ta' reflectors, oġġetti li qegħdin taqa' sħana fuqhom imma dawn jerġgħu iwaddbu allura. Forsi każ li ġa semmejna s'issa għandna każ tax-xemx illi hija emitter, każ tad-dinja li hija absorber u jien bħal m'għandi hawnhekk fuq l-istampa jista' jkolli shield tal-windscreen tkun reflector illi din is-sħana twaddab allura. U aħna imma ħanaraw daqsxejn fil-ħajja tagħna ta' kuljum mhux ħanifqu biss fuq ix-xemx u d-dinja. Fil-ħajja tagħna ta' kuljum jien x'nista' nagħmel biex oġġett li għandu ġo fih is-sħana iwaddab aktar malajr. Jew oġġett li qed jirċievi sħana jirċievi aktar malajr. Jew x'irid ikollu oġġett biex ikun a good reflector. U ħanibdew nitkellmu daqsxejn wieħed f'din il-lezzjoni li għandna. Tajjeb, mela l-ewwel kelma li se nkunu qegħdin nitkellmu dwarha
hija il-kelma emitters li s-subtitle li għandha they are sending out heat energy. U forsi l-mistoqsija anke wkoll meta wieħed tra l-slides ta' qabel imma serx għandhom xi qasmu l-karozzi. Għaliex waħda mill-affarijiet li se nkunu qegħdin nitkellmu aktar milli l-karozzi per se nkunu qegħdin nitkellmu ftit dwar il-kulur tal-oġġett. F'dan it-topic se ninnotaw li il-kulur ta' oġġett se jagħmel differenza dwar kif oġġett ser iwaddab minnu sħana imma wkoll kif oġġett se jirċievi sħana. Jiġifieri hawnhekk se ninnotaw li l-kulur tal-ħwejjeġ, tal-karozza, tal-bini se jagħmel tassew id-differenza. Mela x'inhuma emitters? Qegħdin naraw ftit li ċertu surfaces, ċertu uċuħ ta' mejda, ta' ħwejjeġ, ta' djar jew ta' karozzi semmi li ma trid, jisu bħal dawn huma better emitters sending out jagħtu thermal radiation. Mela jien għandi oġġett li hu minnu nnifsu jaħraq u dan qed jarmi minn ġo fih is-sħana. Ejjew ngħidu pereżempju għandi karozza ġejjin 4 tiem oħra ġranet tas-sajf u din għamlet ġurnata barra, ġurnata taqla x-xemx ġo fija ngħidu bil-Malti. Imbagħad din it-tip ta' karozza indaħħalha fil-garax. U nibda ninnota jekk noqgħod ġo l-garax jisu bħal donnu sħana qed toħroġ minn ġo din il-karozza. Fil-verità xi tkun għamlet? Dik il-karozza tkollha ċertu temperatura għolja għax għamlet sħin twil ġo x-xemx saret sħuna hi. U allura jien li qiegħed ġewwa il-garax se nħoss dik is-sħana li ħirġa minn ġo fiha. Qed tarmija l barra hija emitter ta' dik is-sħana. Imma xi ħaġa interessanti hija din illi iktar ma jiena jkolli il-wiċċ tal-karozza tiegħi mela ż-żeba tal-karozza tiegħi skur, iktar dik il-karozza sejra tifriska malajr. Mela jiena iktar ma jkolli dark surfaces, iktar hemm ċans li is-sħana minn ġo dak l-oġġett tintefa' l barra mal-ewwel. So dark surfaces cools down more quickly than similar white ones because it emits heat energy at a faster rate. Mela jekk jiena għandi żewġ karozzi, l-istess mudell, karozza hija sewda, karozza hija bajda. U ħallejthom 3 sigħat ġo x-xemx. U tnejn li huma daħħalthom ġo l-garax. Se ninnota illi il-karozza li kienet sewda se tifriska malajr iktar mill-karozza li hija bajda. Aħna normalment il-kulur skur nassoċjaw illi ma jdum daqsxejn biex jarmi sħana. Imma rridu noqogħdu nagħmlu daqsxejn attenti bejn meta nitkellmu fuq emitters min qed iwaddab is-sħana u l-kelma li jmiss li hija l-kelma absorbers. Absorbers huma dawk l-oġġetti li qegħdin jirċievu they are receivers of heat energy. U hawnhekk forsi din hija xi ħaġa li tidher daqsxejn ovvja jew inkellek ħadd innotaw ftit hija xi ħaġa li aħna ninnotawha din hux veru. X'inhuma absorbers? Absorbers huma dawk l-oġġetti illi qegħdin jassorbu ġo fihom, jieħdu ġo fihom din is-sħana. U kif għandna miktub hawnhekk, dark surfaces are good absorbers of thermal radiation. Mela jiena meta jiena jkolli oġġett li jkun skur fil-kulur, karozza li hija sewda, dik il-karozza sejra tirċievi iktar sħana, tixrob ġo fiha, takkwista iktar sħana minn karozza li hija bajda. Mela ejjew nagħmlu ftit differenzi ta' x'għedna s'issa. Mela s'issa għedna hekk. Għadna karozza li hija sewda sejra jekk inqiegħda ġo x-xemx u qiegħed karozza bajda. Wara 3 sigħat ta' tnejn li huma jaqilgħu ix-xemx ġo fihom, insib li l-karozza sewda tkun ħafna taħraq minn karozza bajda. Għaliex il-kulur huwa skur jgħin ħafna biex tassorbi sħana. Għalhekk ħafna drabi aħna anke f'Malta immorru innotaw il-karozzi li nsibu fit-toroq tagħna fuq karozzi li l-kulur tagħhom huwa ċar fil-kulur iktar mill-iskur.
Imma mbagħad jekk dawk it-tnejn ser indaħħalhom ġewwa l-frisk, se ninnota li l-karozza sewda dik is-sħana li tkun akkwistat titlifha malajr minn dik il-karozza li hija bajda. Mela, karozza sewda takkwista sħana malajr twadda barra malajr ukoll. Karozza bajda takkwista s-sħana bil-mod jew ftit u tarmi sħana wkoll bil-mod. U hawnhekk forsi fejn jidħol l-absorbers iktar mill-karozzi għax din żgur nesperjenzawha, semmejt anke wkoll fejn jidħol l-ħwejjeġ. Infatti jekk wieħed jinnota daqsxejn it-tip ta' ħwejjeġ li anke wkoll nużaw aħna, wieħed jinnota li l-ħwejjeġ li nużaw fix-xitwa huma ħwejjeġ li huma skuri fil-kulur fil-waqt li dawk tas-sajf huma ħwejjeġ li huma aktar ċari. Fis-sajf nużaw ħafna l-kulur abjad, il-kulur isfar li jkun ċar. Jekk infatti tara l xi ħadd f'nofs Lulju jew issu f'nofs is-sajf li jkun xi nofsinhar għaddej b'tixert li jkun iswed tgħidlu dak it-tixert ħajoqtlok, forsi ġieli smajtu lil mama jew l-papa jgħidulkom din il-biċċa xogħol. Għaliex għax il-kulur skur jassorbi iktar sħan. Mentre mbagħad jekk tinnutaw ftit fil-ġranet tax-xitwa, il-kuluri ħafna drabi jkunu iktar skuri. Għaliex ħalli dik il-ftit sħana tax-xemx li jkollna fix-xitwa, wieħed jassorbiha u jżomm il-ġisem tiegħu f'temperatura komda. Jiġifieri l-iktar ħaġa li naraw hija veru, forsi f'absorbers din id-differenza, u narawha b'mod speċjali wkoll anke fejn jidħol l-ħwejjeġ tagħna u anke l-karozzi kif semmejna qabel. So dark surfaces are good absorbers of heat energy, thermal radiation, while white surfaces are poor absorbers, ma jirċivuwix daqshekk malajr din is-sħana. Min-naħa l-oħra ħandaħlu kulur ieħor u niġu t-tielet kelma. Illi meta jkolli oġġett li ileq bħal huwa d-deb, bħal huwa l-fidda pereżempju, jew il-foil, dak l-oġġett jirrifletti is-sħana iktar malajr, iktar aħjar. Infatti dak huwa l-iskop li nużaw pereżempju aluminium foil fid-dixxijiet tagħna li nużaw għall-forn. Għaliex għax is-sħana forsi tiġi riflessa lura jew il-ġewwa skont kif tqiegħda l-foil. Forsi wieħed għal min huwa mitla tal-atletika jinduna li bosta drabi ċertu atleti meta jispiċċaw it-tellieqa ġilituhom qisha bħal kutra li tkun tal-foil. L-iskop il-sħana biex ma jitilfuhiex malajr u jiserku li tagħmilhom il-ħsara, tirrifletti lura u jżommuha ftit għalihom. U waħed anke wkoll jara l-ewwel semmejna dawk ix-shields tal-windscreen. Allura jekk kena nagħmlu ftit isa table tagħha din il-biċċa xogħol, wieħed jista' jiġborhom hekk. Għandna l-kulur iswed jew kulur li huwa skur, għandna l-kulur abjad jisu rajna d-differenza bejn dawn iż-żewġ opposti kbar. U fl-aħħar semmejna mbagħad il-silver in color. Fejn jidħol il-kulur skur, għedna illi il-kulur skur huwa a best emitter, ġifieri oġġett li jkun skur fil-kulur jarmi minn ġo fih is-sħana iktar malajr minn oġġett li huwa abjad jew oġġett li huwa silver in color, shiny silver in color. Fil-waqt illi kulur li huwa skur huwa the best absorber jirċievi sħana ġo fih malajr, fil-waqt illi il-kulur abjad u l-kulur silver huma the worst absorbers. Ma jirċivux daqshekk is-sħana malajr. Mela għandna best emitters, best absorbers f'kuluri skuri, iktar mal-kuluri jiċċaraw jiena jkolli worst emitters, worst absorbers u nista' ndaħħal it-tielet kelma li nista' ngħid hawnhekk għandi mbagħad the best reflectors, hawnhekk għandi the worst reflectors. Dawn jirriflettu b'mod faċli ħafna fil-waqt li dawn ta' hawnhekk mhux daqshekk. Kieku qegħdin l-iskola f'dan il-ħin konna nagħmlu daqsxejn practical marbut ma' dawn il-biċċtejn xogħol fuq dan jekk alla rrid nitkellmu ftit kif nidħlu is-sena d-dieħla jekk il-bambin irid. Billi nittestjaw daqsxejn emitters of heat u absorbers of heat.
Prattikament l-eksperiment li nagħmlu jiġbor fih dan il-biċċtejn xogħol. Naqbdu żewġ lanet li jkunu tal-ħadid u l-landa minnhom tkun miżbuħa bl-iswed, il-landa l-oħra tkun miżbuħa bl-abjad jew inkella ikollha il-foil imgeżwer magħha. U li nagħmlu nitfgħu ġo fihom ilma li jkun jali u nqiegħdu żewġ thermometers. Imbagħad waqt li għaddej il-ħin intuhom ċans ta' 10 minuti, kwarta numru ta' ħin. Noqogħdu nittestjaw ftit kif qiegħda tinbidel it-temperatura. U wieħed jibda jikkumpara u jgħid liema minn dawn it-tnejn se jitlef is-sħana l-iktar malajr. Infatti, se nkunu nirrikordjaw dan id-differenza fit-temperatura u minn dak li jedna sissa nkunu qegħdin nistennew li l-ilma li jkun fil-landa s-sewda sejjer jifriska iktar malajr minn dak l-ilma li jkun qiegħed fil-landa l-bajda jew tal-foil. Min-naħa l-oħra mbagħad għandna esperiment ieħor li din id-darba jitkellem dwar absorbers of heat, dawk li qegħdin jirċievu sħana. U jixbaħ ħafna lil dak ta' qablu bi ftit differenzi. Id-differenzi huma li minflok ikollna żewġ tipi ta' sheets tal-ħadid, sheet minnhom jusa plate tkun biċċa plate tal-ħadid, biċċa pjanċa. Tkun miżbuħa sewda fil-waqt li l-oħra tkun miżbuħa bajda jew inkella sprejjata silver in color. It-tnejn li huma man-naħa ta' wara inwaħħlulhom termometer u qudiemhom inqiegħdu heater. Inħallu ftit tal-ħin jgħaddi 10 minuti, kwarta ftit tal-ħin u naraw daqsxejn id-differenza fit-temperature ta' dawk it-tnejn. Minn dak li semmejna s'issa, suppost inkunu qegħdin nistennew illi l-plate is-sewda peress li hija a good absorber of heat ser ikollha a higher temperature mill-plate l-oħra. Fuq dan forsi nitkellmu jekk Alla jrid meta nidħlu fis-sena d-dieħla. L-aħħar ftit affarijiet li se nkunu qegħdin naraw forsi jgħinuna daqsxejn mill-ħajja ta' kuljum fejn jidħol absorbers u emitters. Forsi wieħed jinnota pereżempju li f'ċertu postijiet ma mmurux il-bogħod imma inkluż anke wkoll Malta. Ninnotaw li ħafna drabi l-bini tagħna aħna nisbaħ kulur ċar. Ir-raġuni hija aħna tgħin anke wkoll il-ġebla Maltija imma s'issa jiena qatt ma rajt f'Malta xi tip ta' djar li kellhom faċċati miżbuħajn skur ħafna fil-kulur. Ir-raġuni hija li inti fis-sħana qawwija daqshekk tas-sajf ma nirċivix u ma nżommx dik is-sħana ġewwa fija. Forsi tgħidli min-naħa tax-xitwa tgħinha, veru, imma aħna fil-maġġoranza tal-drabi ikollna aktar sħana milli kesħa. Anke f'postijiet bħal huma dan ta' hawnhekk Myokonos illi all-right bdiet veru bit-tradizzjoni, imma tradizzjoni li kellha ħsieb warajha illi il-djar kollha f'dan it-tip ta' post huma miżbwajn kulur abjad brajt ħafna. U allura inti x'inti tidħol fid-dar tinnota li hemm il-frisk. Ir-raġuni huwa li l-kulur abjad ma jassorbix daqshekk sħana u allura jħalli d-dar friska fuq ġewwa. Min-naħa l-oħra sejrin naraw pereżempju l-importanza li inti jkollok postijiet li huma skur, x'ħafna drabi ngħidu mal-ħer neliminaw il-kulur skur. Imma f'dan il-każ pereżempju hawnhekk għandna solar water heaters li dan huma jkollok pajpijiet bl-ilma għaddej u dak l-ilma jibda jisħon permezz ta' sħana tax-xemx. Issa jiena x'nagħmel biex insaħħan l-ilma iktar malajr, jaqbel li nagħmel isa sodda lejer ta' kulur skur ħalli dak l-iskur jassorbi dik is-sħana iktar malajr imbagħad isaħħan l-ilma iktar malajr ukoll. L-aħħar kelma li sejrin naraw oġġett anke wkoll prattiku ħafna semmejnieh anke fil-lessons ta' qabel u ma dak li ngħidulhom il-vacuum flasks. Jekk tiftakru ftit, konna għedna illi daw il-vacuum flask jew magħrufin bħala termos
għalkemm bħal dan wieħed jista' jkun ikollu għax naf li hawn studenti li għandhom minnu. Ikollok fuq in-naħa ta' ġewwa isu bħal flask bott ieħor illi jkun silver in color. L-iskop tiegħu huwa l-isħana li inti għandek hemm ġew tibqa' riflessa fuq ġewwa u allura dik is-sħana ma tintilifx għalhekk it-termos iżomm il-kafè sħun għal ammont twil ta' ħin. Dik hija waħda li tgħin għax imbagħad xi ftit affarijiet oħrajn għandu l-lejer ta' vacuum, allura ma toħroġx is-sħana daqshekk malajr. Daw konna semmejnihom fejn jidħol insulations kważi fil-bidu ta' dan is-suġġett. Mela l-kulur silver fuq ġewwa jgħin li jirrifletti s-sħana il-ġewwa. B'hekk isu għandna daqsxejn daw it-tliet metodi ta' heat transfer. Semmejna l-metodu ta' conduction u dil-istampa se turina ftit. Għandna campfire u għandna persuna li qed jipprova jressaq biċċa ħadida. Is-sħana minn dik il-ħadida se tasal f'idejh through permezz ta' conduction, by means of conduction. Mejna l-particles hemmhekk qegħdin fuq xulxin. Min-naħa l-oħra wieħed jixtieq li forsi jsaħħan ftit idejh, allura x'jagħmel? Imur u jqiegħed idejh fuq in-nar. Għaliex inti tqiegħed idejk fuq in-nar? Għaliex aħna nafu li by means of convection is-sħana titla' l fuq. Imma min-naħa l-oħra il-persuni li qegħdin madwar dak il-campfire huma b'xi mod ieħor qegħdin iħossu is-sħana qisha tintrema min-nar u tiġi ġewwa fihom. U dak huwa l-metodu ieħor tar-radiation li dak għedna li juża electromagnetic waves. Juża infrared waves l-iktar, oġġetti li jkunu jaħarqu ħafna hemm tendenza li tant jarmu enerġija minnhom li ġieli mbagħad minn infrared waves jimxu għal visible light u jarmu anke wkoll id-dawl minnhom. Hekk b'hekk jiswa daw it-tliet metodi marbutin ma' heat transfer li se nkunu qegħdin nagħmlu f'fadal xi ftit punti oħrajn biex nagħlqu dan is-suġġett heat. Sa dan it-tant hekk nistieden ħafna li wieħed jiċċekkja daqsxejn l-assignments li saru s'issa biex wieħed jinnota ftit jekk ma għamilhomx li jaħdimhom, jekk għamilhomx feedback tajnikom aħna bħala teachers, min-naħa l-oħra jekk wieħed ikollu problema ma jiddejjaq xejn li anke fil-ħinijiet li għandna dawk il-contact hours li għaddewna min-naħa tal-iskola, wieħed jista' jgħaddi hekk informazzjoni jew nkella xi problema. Sakemm nerġgħu niltaqgħu il-kumplament tal-ġranet it-tajba, ħudu ħsieb, take care, mhux speċjali dawk tal-familja tagħkom, sellulna għalihom u l-paċi magħhom.